Insemmilkom u nistidinkom għal-programm tal-lum. Fl-isfond tal-ġimgħa mqatta ħsibna li niddedikaw dan il-programm għal temi soċjo-reliġjużi anke b'riflessjoni dwar id-batijiet tal-bnedmin u tas-soċjetajiet f'diversi partijiet tad-dinja. Il-mistiden tiegħi llum huwa l-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Mario Grech li nirringrazzjah li laqa l-istedina. Ser ikollna wkoll siltiet minn intervista esklusiva li għamilna ma' Isqof ieħor Awċi, Monsinjur Alfred Xwiereb li għadu kif ġie konsagrat Isqof biex iservi bħala nunzju apostoliku fil-Korea t'Isfel u fil-Mangolja. Niltaqgħu miegħu aktar tard. Eċċellenza, nirringrazzjak li għajt l-istedina u xtaqt nibda propju biex nitħattu fuq il-ġimgħa mqazza. F'dan iż-żminijiet tara ħafna nies, tara ħafna simbolizmu devozzjonali, drammi tal-passjoni, wirjiet, purċissjonijiet. Taħseb li dawn qed jagħmlu l-Knisja Kattolika f'Malta aktar ferventi jew huma biss sinjali ta' idolatrija? Domanda interessanti. Dik li jgħidula l-reliġjużità popolari għandha valur. Tajjeb, f'dak li semmejt li inti jifforma parti minn din il-reliġjużità għaliex fija nnifisha hemm teoloġija. Tajjeb, huwa il-mod kif il-poplu jesprimi it-twemmin tiegħu. Imma jekk tistaqsini jekk il-reliġjużità popolari f'pajjiżna għandix wisq minn din it-teoloġija, jiena nkun kawt kif inwieġbek għaliex nibża li hemm ftejt reliġjon u ħafna populiżmi. Tajjeb, jiġri hemm ħafna attività illi sfortunatament mhux dejjem ikun fiha dak is-sens, it-tifsira reliġjuża. U jekk is-simboli tagħna li huma meħtieġa għall-bniedem, jekk dawk jiżvojtaw ma jkunx fihom tifsira, allura iktar narhom bħala xkiel mill-għajnuna. Interessanti qed tgħid li s-simboli huma importanti, però f'kitba riċenti inti qed li fuq is-salib Ġesu huwa monument ta' mħabba. Ekku. Imma mbagħad fl-istess ħin insiba stramba li b'kuntrast ma' dan f'intervista li tajt il-Gazzetta llum spiċċajt tajt li għalkemm jiddispjaċik mhux se tinkwieta jekk il-kurċifiss u l-bambini jitneħħew mit-toroq mill-postijiet pubbliċi. Hemm daqsxejn ta' kontradizzjoni fija di ma ħsibx ġifieri mhux inti ma ġejt mifhum ħażin ġifieri għax naf li kien hemm diskussjoni. Infatti jien jiddispjaċini, imma mhux ħan inkwieta jekk dawn ma jibqgħux hemm. Diplomatiku ħafna. Le, qed inkun skiet. Ġifieri jekk is-simbolu jiġi żvojtat imbattal mit-tifsira tiegħu, allura aħjar. Taħseb qed jiġi mbattal imma? Din norbotha mal-ewwel domanda li għamilt li ġifieri m'iniex daqshekk konvint illi s-simboli reliġjużi tagħna huma dejjem fihom kontenut spiritwali teoloġiku. Jiena ngħidlek dejjem ġifieri illum tara immaġni fuq gazzetta ta' f'moħħi għandi dak it-tifel refuġjat illi kien mejjed fuq xtajta. Kulħadd waqaf jistaġeb tara persuna minn xura mal-art. Ukoll tieqaf tirrifletti, iwa jien ngħid, iwa dan Alla Kristu minn xhur fuq is-salib. Iwa tgħid tant drajna dill-immaġini illi m'għadix tagħmel effett fuqna, allura nibża illi il-kontenut ġi żvojtat. U din riflessjoni komplejt biex ngħidlek titfa' bżar fuq il-merħ f'artiklu tiegħek ippubblikat f'Orizzont qed li l-kurċifiss m'għadux jagħmel effett fuqna. U naħseb illi imkien daqs fil-qrati fejn ikun hemm ħafna ġuramenti u ħafna minnhom ikunu wkoll forozz, ma naħseb li hemm abbuż tas-salib biex verità ma nafx hekk il-Knisja taqbilx li l-ġurament fuq il-kurċifiss jibqa' il-metodu ta' kif wieħed jixed fil-qorti? Jiena f'dik l-intervista għadt li semmejt il-qrati. Tajjeb, is-salib fil-qrati u s-salib mhux biss x'ħin jingħata lix-xhud biex jixed, imma anke fl-awli tal-qrati tagħna hemm il-kurċifiss. Imma aktar minn hekk hija xhieda. Tajjeb, ġifieri jiena il-diskors huwa iktar wiesa', ġifieri il-qrati huma fejn hemm is-sede tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja.
U ma ninsewx illi dak li msallab huwa msallab għax kien hemm miscarriage tal-ġustizzja. Jiena dal-aħħar kont nitkellem mal-pulizija u d-disa Fawdex u għattilhom semmejtilhom kien hemm maġistrat f'Qorti Taljana u qabel ma tas sentenza refajnieh lejn il-kurċifis għallhom jien nirrid noqgħod attent. Għaliex dan taw fuq li msallab huwa msallab għax kien hemm amministrazzjoni ħażina tal-ġustizzja. Ġifieri, istalej fil-qrati tal-ġustizzja li għandu tifsira iktar wiesa minn dak li qed tajlien. Però ukoll dak li qed tajt fih valur, jien ma nafx għaliex biex jien nitwemmen, ġifieri is-sinċerità tiegħi għandi bżonn nieħu ġurament, għandi bżonn insejjaħ lill-Alla bħala xogħod. Magari tista' tkun dejk jien nitlob lill-Alla jennej biex fid-depożizzjoni tiegħi fix-xhieda tiegħi inkun korrett, imma li tgħidli jiena noqgħod fuq ix-xhieda tiegħek għaliex qed tieħu ġurament naħseb li dik tista' twassal għal ħafna abbużi. Ma tħoss li għandha tispiċċa tidrawwa jew? Ma ndilebda irbejt ma din il-prassi ġifieri. Jiena ngħid li l-persuna għandha titwemmen għax hija sinċiera, għax hija awtentika. Issa jekk m'intix awtentiku tista' ġejb 1000 xogħod u ġġib il-Alla xogħod u xorta tkun giddieb. Ma ovvjament għandha ċertu rabta din fis-sistema ġudizzjarja tagħna, ġifieri naħseb. Però ħanajdlek ġifieri. Ħadd m'għandu jisserva bi Kristu, jisu Joker? Għalhekk, ġifieri laqas nara l-ħtiġa tiegħu jien. Ġifieri jien ngħid li l-bniedem għandu jitwemmen jew le jekk hux koerenti f'dak li qiegħed jgħid. U dik m'għandek bżonn ta' ġuramenti. Issa, Monsinjur, jekk irridu ta' bil-ħaq Knisja adulta, ma taħsibx li l-mexxija ta' Knisja inti inkluż għandkom tagħtu direzzjoni fuq ċerti devozzjoni falsa ngħid jien? Pereżempju, għax jiena. U jien naf dawn ħafna manifestazzjonijiet li huma oxra biss, ma naħsibx li għamlu ġid l-reliġjon jien. Jiena naħseb illi mhux jiena niftakar sew li l-predeċessuri tagħna allura l-isqof Merċieqa, Cremona u anke Kawkej. Kif ukoll ma l-isqof Xikluna kemm il-darba qednija dejna illi rridu noqogħdu attenti biex ma nagħmlux mir-reliġjon tagħna karnival. Għaliex hemm dan ir-riskju illi il-manifestazzjonijiet tagħna, ir-reċtar tagħna flok ma jkun ta' għajnuna biex wieħed jikber fl-intimità tiegħu ma' Ġesu ma' Alla tista' tkun ikolla effett kontrarju. Dakka qednieh, issa mhux biżżejjed tgħid trid issejjed min jilqa' il-kelma tar-rajja tiegħu. U ssib ukoll mexxejja li jkunu kapaċi jieħdu deċiżjonijiet. Fenna fin, jekk il-festa qed tiddeġenera, jiena nħoss li l-Knisja għandha tieqaf u tgħid dik il-festa ma ssirx. Pereżempju jiena qiegħed on record illi hux qegħdin fil-ġimgħa mqazza, esprimejt xewqa. U din qedta fil-Kunsill tal-Kappellani tagħna tajġibi. Wasal xi żmien illi dawn il-ħafna purċissjonijiet li xi drabi huma parade. Illum għandna min jagħmel il-kostum, addirittura kostum. Mhux intejt kostum fejn imur il-ħsieb tiegħek. Biex jgħaddi minn purċissjoni għall-oħra. Imma dan jagħmel sens. U jiena esprimej din ix-xewqa illi tridx fil-ġimgħa l-kbira ma nagħmlux minn dawn ir-reċtar, minn dan il-pageants, imma nittrasferuhom għal ġurnata oħra u nagħmlu l-ġimgħa l-kbira purċissjoni devota wara il-kurċifiss, għax għalija l-kurċifiss huwa kollox. Il-Knisja għandha kummissjoni għall-arti sagra u li tikkontrolla ħafna. M'għandux ikollha kummissjoni għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet esterni illi donnom ħarbu minn idejn il-Knisja? Nipprovaw ġirina naf li il-kappillani moħħhom hemm qiegħed u jifhmu dak li qiegħed ngħid u x'nixtieq. Però hemm proċess u dak li jgħidu dak li trabba ma' żmien trid ukoll żmien biex tikkoreġih. Jiena naf kappellan wieħed pereżempju din is-sena għal dawk li s-soltu jiġu jilbsu u mhumiex mill-parroċċa dawn il-kostumi ma jiġewx. Ma ntoġobx lanqas mill-komunità tiegħu. Imma passi żgħar jien naħseb illi rridu naslu biex nippurifikaw. U dawn il-momenti li huma qaddisa napprezzawhom iktar. Id-dinja taġġel ħafna.
x'inhi r-raġuni, s'issa tkellimna ħafna fuq l-aspett ta' knisja u mhux knisja, ma x'inhi r-raġuni vera li dal-aħħar inti appellajt biex il-Knisja iżżomm distanza mill-awtoritajiet ċivili u anke ddikjarajt li ser tirrifjuta stedina l-ikliet statali, ikliet uffiċjali. Ma taħsibx li bekk qed tħott il-pontijiet flok tibnihom li naħseb li l-Istat u l-Knisja jridu jaħdmu id fuq ħafna qosma? Nemmen li id-dialogu u l-kollaborazzjoni trid tkun fuq l-aġenda tagħna u jidhirli li jekk qegħdin naħdmu u nixtiequ naħdmu. Però meta jiena qed tisma' jiena qed nirrifjuta li mmur għal dawn iċ-ċerimonjali kelli f'moħħi il-fatt li ħafna drabi l-isqu fil-Knisja hija assoċjata ma' dawn l-imwejjed il-kbar. Tajjeb, mal-imwejjed tal-poter. Issa, mhux dejjem ikun hekk, tajjeb, għax ikun hemm nies komuni. Imma dak hu l-messaġġ li jintbagħat u jien naħseb li rridu ninfatmu minn din il-kultura, minn din it-tradizzjoni. Sa takwista b'daqshekk, ħadd ma jċedi dat tip ta' privileġġi soltu, x'inhu l-gwadan dan kollu? Ġifieri, il-bniedem tat-triq, tajjeb, ma jgħidx ara l-isqu f'Marju mena qiegħed fuq it-tieni post, jew qiegħed għal dik l-ikla għax m'għandix immur jien. Kieku l-ikliet statali, kieku madam mhux ħanindaħal il-gvern, ikunu miftuħin għall-poplu, imma ta' fint, din ma tistax tkun għaliex ikun hemm a selected few. Jien naħseb li dik għażla li ħassejt li għandi nagħmel jien biex nibgħat messaġġ isma' mhux anzi jiena qed ukoll qedda mhux qed nagħmlu b'dispett lejn minnu fl-awtorità għandi rispett kbir lejhom, imma nixtieq nieħu din id-distanza. Ħalli nidru li aħna maħniex knisja tat-tapit aħmar u tas-siġġijiet il-ħumur, imma aħna knisja li rridu nkunu mal-poplu. U l-poplu ma jkunx f'dawn l-okkażjonijiet. Però dan ma teskludix il-bżonn li l-Knisja u l-Istat jibqgħu jitkellmu fuq kollox. Le, jiena m'għedx. Jiena qed ċertu ċerimonjali, li ma jintakkawx, ma jmissux l-essenza ta' dan li qed tgħid. Możi, konna qed nitkellmu fuq kemm hawn sens ta' devozzjonali, aħna Ruth Castillo ħejjiet servizz dwar ir-Redentur, waħda mill-aktar vari li tqajjem interess u devozzjoni. Ħalli naraw. Id-devozzjoni lejn ix-xbija ta' Ġesu Redentur meqjuma fil-parroċċa tal-Isla għandha eruq sodi kif tixet il-folla kbira ta' nies li mxiet wara l-istatwa ta' Redentur fil-pellegrinaġġ penitenzjali f'nofs ir-Randan. Bl-istess mod huma ħafna dawk li qattaw ħin fiskiet quddiem ix-xbija ta' Ġesu li jaqa' mal-art waqt li kien mobbi bis-salib. Irresqulu t-talb tagħhom jagħmlu xi weda u jitolbuh biex jaqilgħu xi grazzja bl-interċessjoni tiegħu. Joseph Zarb, Senglean li llum għandu 89 sena, għadu jiftakar sew il-biża' li ħakmet lis-Sengleani fil-bidu tat-tieni gwerra dinjija, meta f'wieħed mill-attakki weqgħet bomba fil-korsija tal-Bażilika waqt li fil-Knisja kien hemm l-istatwi tar-Redentur u tal-Bambina. Wara dan l-attakk li kkawża ħsara kbira fil-Knisja, dawn iż-żewġ statwi ttieħdu fil-Bażilika ta' Sant'Elena f'Birkirkara. Dejjem jistaqsu n-nies biex għax waqt il-Knisja imma il-Bambina u r-Redentur għadhom hemm devozzjoni speċjalment wara l-gwerra żdiedet ħafna u l-Isla. Tant il-ħarsa tiegħu hija hekk profunda li qisu jbeżżek taħares leh. Jiskansani minn kull disgrazzja, jiena kont nagħdem post ta' periklu d-dokkjar tiġi skansani kuljum ismi li għamilt hemmhekk. Nħoss il-protezzjoni tiegħu fil-ħidma pastorali tiegħi kemm għan nista' l-Isla u kemm ma' kull pellegrin. L-istatwa ta' Redentur tal-Isla hija fost l-eqdem xbijat li hawn Malta ta' Kristu mobbi bis-salib. Mhux magħruf xogħol min hi u meta saret eżatt, jissemma li tmur lura għas-seklu 18. L-istatwa ta' Redentur toħroġ 3 darbiet fis-sena mal-purċissjoni tal-Ġimgħa l-Kbira, għall-purċissjoni tal-Weda li ssir f'Ġunju u għall-pellegrinaġġ penitenzjali fir-Randan.
Victor Sherry kien involut fl-organizzazzjoni ta' diversi pellegrinaġġi bil-istatwa ta' Redentur barra l-isla fosthom fit-Tarzna. Jistqar li ma jinsa qatt il-pellegrinaġġ li sar f'Mejju tas-sena 2000 fil-Qala Għawdex. Kenna problema kif wasanna l-imġarra lix ma stajniex naddu bl-istatwa, bin-nies li kien hemm. Apparti li telaw nies minn Malta wkoll, però l-Għawċin ġew beħġaru. Mbagħad fil-għaxija dik il-ġurnata stess il-ġimma bdew jagħmlu pellegrinaġġi mill-pjazza prinċipali tal-Qala sa Santwarju tal-Immakolata u n-nies il-ħin kollu għaddejjin, il-ħin kollu għaddejjin. Fl-aħħar xhur sar xogħol ta' konservazzjoni u restawr ta' din ix-xbiegħa. L-Arċipret tal-Isla Don Robin Camilleri qal li f'dan iż-żmien id-devozzjoni leħ mill-poplu ma waqfitx. Buħud saħansitra jitolbu quddiem in-niċċa vojta jew quddiem ritratt. Din id-devozzjoni intirtet minn familja għall-oħra. Ħafna wedi li ġu maqluwajn li aħna li nkun qed nisma' bihom imma ovvjament nżomm mill-privatezza ta' kull weda li nkun inqalat, ma fl-istess ħin nkun qed insegwi tant nies li jiġu hawnhekk biex jitolbu meta jkun hemm mumenti diffiċli fil-ħajja tagħhom. Imma wkoll nies li jkunu qalaw il-wedi jiġu rringrazzjaw l-ixbija ta' Ġesu Redentur. Valentina Lupo mill-kumpanija Atelier del Restauro, waħda mir-restawraturi li fl-aħħar xhur ħadmu fuq il-konservazzjoni tal-istatwa ta' Redentur, spjegat li din l-istatwa għaddiet minn ħafna interventi ta' restawr li ħafna minnhom ma kinux dokumentati. Għamilna diversi studji, ħadna l-ewwel nett ir-Redentur ġewwa Dipartiment ta' Dwana fejn ġie skenjat u rajna l-istruttura minn ġewwa. U sibna illi hemm struttura tal-injam, qafas illi l-kelma teknika tiegħu hija anima, fejn ukoll struttura oħra tal-metall. L-artist mbagħad libbes din l-istruttura bit-tunika li naraw illum. Jerġa' t-tunika li naraw illum mhix it-tunika oriġinali għax taħt sibna li hemm libsa oħra, ġifieri f'xi żmien minħabba jew deteriorazzjoni jew forsi xi tunika ma kienx tintoġob reġgħu libsuh. U l-artist għamel l-idejn, saqajn u l-wiċċ huma magħmulin mit-teknika tal-kartapesta. Ir-restawratriċi Marija Grazia Zenzani qalet li minħabba li l-istatwa hija magħmula minn materjali differenti waqt il-konservazzjoni u r-restawr iltaqgħu ma' bosta sfidi. Ir-restawratriċi spjegat li waqt ir-restawr tneħħew 3 passati ta' żeba sakemm ħareġ kulur ħamrani li jmur lura għal nofs is-seklu 19. L-inqas parti li kellu bżonn restawr kien il-wiċċ. Mix-xar tneħħa ammont kbir ta' żeba tant li jista' ħarġet id-differenza bejn ix-xar u l-kuruna li magħmula minn xewk ta' vera. Ir-restawraturi stqarrew li d-9 xhur ta' xogħol fuq ir-Redentur kienet esperjenza li ħalliet impatt fuqhom mhux biss professjonali iżda wkoll spiritwali. Ħabba l-fatt illi l-istatwa għandha importanza kbira u kellna wkoll ċerta responsabilità. Il-mod tiegħi personali ovvjament kien onur li naħdmu fuq dan il-proġett minħabba l-fatt li jiena bħala Kattolika hija statwa li ovvjament hija devota u jiena wkoll devota leha. Personally, it was a very great experience as well, because all of the devotion and all the attachment of the people for the statue. More than once, one person came to ask me if I can put a cotton close to the statue and so on, just for devotion, and I really believe that it's a miraculous statue. Monsignor, tajab li kollna di devozzjoni, imma
Dan qed jissarraf fil-veru sens valur tal-imħabba li għandu jkollu l-Kattoliku. Jien ma tantx naraħ pereżempju fil-mod il-Maltin kif jirreaġixxu mal-immigranti pereżempju. Naħseb mhux mal-immigranti biss imma ġew dawk f'moħħi. Isu hemm kontradizzjoni bejn x'nagħmlu fil-Knisja u x'nagħmlu barra. Għalhekk l-ewwel domanda li għamilt li hija importanti li kemm il-kurċifiss Ġesu imsallab lilna qiegħed biex ngħidlek jistimulana biex inħobbu lil bniedem li huwa imsallab, Kristu msallab huwa il-bniedem li llum hu fuq is-salib. U allura kull xorta ta' dibatija li għaddej minna il-bniedem trid tkun ukoll għall-qalb tagħna. Irridu nagħtu kasa. M'hemmx devozzjoni lejn Ġesu imsallab, imbagħad indifferenza lejn il-proxmu li għaddej mill-passjoni tiegħu. Kollox sew ma ngħid jien, jekk Alla jista' kollox għaliex jippermetti l-batija, għaliex nħallu l-violenza domestika, l-mar terminali. Ma nistgħux ngħaddu mingħajrhom dawn il-gwerer u ħafna ħruġijiet oħrajn. Ma naħsibx li jagħmilhom dawn biex ikollu jitlobu l-wedi, ma naħsibx li hemm dak is-sess egoiżmu. Ħanejdi, qed tagħmel domanda li nibża nitkellem fuqha. Nibża mhux għaliex imma għax domanda importanti ħafna hija qed nirfsu fuq is-sagru. Jien għalija u din ġilietta min ħares sew lejn il-kurċifiss għandu biex jitfixkel. Kemm qegħdin nitfixklu quddiem is-salib? San Pawli jgħid Kristu msallab huwa bluwa għal min ma jemmix, għall-Lut huwa skandlu. Għaliex jien ma ngħidx għaliex id-batija tal-bniedem, jien ngħid għaliex id-batija ta' Alla. Immur lilin minn dak li tistaqsini jent u nixtieq li n-nistana jagħmluha din id-domanda f'dawn il-ġranet. Imma kif Kristu Alla ibati? Issa dan imur kontra biex din il-kontradizzjoni għal min ma jifhimiex, il-katekizmu li dejjem tallimna Alla huwa perfett, min jkunu perfett kif jista' jibati. Imma din ir-risposta hi għax Alla tant iħobb lill-umanità, tant iħobbni, tant iħobbok, illi għażel li jkun qrib il-bniedem batut. Għażel li jgħaddi minn din id-batija. Hemm waħd kontradizzjoni li jiena nara li naħseb minn segwa l-Vanġelu l-ħadd li għadda jafa sew illi fil-li kollok in-nies jilqgħu li Ġesu osanna u fil-li jgħidulu salbu l-istess nies dawn kienu x'inhi t-taħwida storika. Xi meditajt jien nara l-ħadd li għadda, jien nimmedita aħna nippritkaw, trid tkun frott ir-riflessjoni personali tagħna. Jien għaddili minn moħħi dan illi il-Lut kellhom ċertu aspettattivi dwar il-Messija. U allura laqgħuh jerfgħu idejhom bil-frijej u bl-imnatar u x'veru u jkantaw osanna. X'kien dawk l-aspettattivi ma ġewx imwieġba sodisfatti għax daħħasbu li Kristu għandu xi poter politiku, per eżempju, li ħajaqleb lir-Rumani. X'inraw dan kif jista' jkun il-Messija u jbati? Kif iħallihom jgħadduh minn dik id-batija? Imbagħad bidlu l-folja. U bdew jerfgħu idejhom. Naħseb għadha ta' żmienna din illi nistennew affarijiet minn mulej u ma jtihomniex. Dik il-konklużjoni li għamil x'inhuma l-aspettattivi tagħna minn Alla, minn Kristu. Anke ta' min jitlob, ħafna drabi aħna nitolbu biex Alla jikkonferma ruħu mal-ħsieb tagħna, mentri bil-kontra. It-talb irid iwassal lill-bniedem biex jaqbel mar-rieda tal-Alla. Ikonna nieqfu għal ftit momenti ta' pubbliċità meta niġi lura nitħattu fuq temi oħrajn fosthom kwistjoni tal-abort titkellimt fuq dal-aħħar u anke l-kwistjoni tal-IVF u temi oħrajn. Dak tieni parti tal-programm minn hawn ftit ta' ħin ieħor. Inkomplu bit-tieni parti tal-programm illum miegħi l-Isqof Tgħawdex Monsinjur Mario Grech li nirringrazzjah li laqa l-istedina. Dan l-aħħar Monsinjur inti kont qed titkellem f'dar Giuseppe De Bono f'Għawdex u qed li qed ngħixu f'epoka tad-dittatura tad-drittijiet. Kont qed titkellem dwar l-abort.
Min se jiddefinixxi x'inhu dritt u x'mhuwiex dritt, għax din hija kwistjoni delikata ħafna. Id-dritt ma jivvintax il-bniedem u ma laqqas joħolqu l-istat u lanqas toħolqu l-Knisja. Titrabba tradizzjoni ta' drittijiet ukoll. Ukoll, imma il-fundament, l-erq ta' drittijiet, San Pawl jgħid huma miktubin fil-qalb tal-bniedem. Il-bniedem min natura tiegħu fil-qalb tiegħu jaf x'inhu dritt u x'mhux dritt. Il-biċċa u li aħna mhux dejjem inkunu sinċira ma' nfusna. U l-egoizmu tagħna u l-individwaliżmu tagħna iwassalna biex insejħu dritt dak li ikun jaqblilna. Id-dritt jiena għalija biex insibu x'inhu il-ġebla tax-xewka tad-drittijiet l-ewwel nett hemm ir-raġuni. Ir-raġuni umana. Imma anke r-raġuni mhux dejjem hija kejl żgur għax hija raġuni umana. U bħalma huwa kollox uman huwa għandu l-limitazzjonijiet tiegħu. Ħaddik eżempju, nuħdu drittijiet tal-persuni tal-orjentazzjoni sessuali differenti. Saftit ilu ħadd ma kien jaċċetta li dawn jistgħu jiffurmaw familja, llum dan huwa dritt u dritt rikonoxxut. Ma naħsibx li hawn wisq li jaħsbu li da dritt jista' jittieħed lura minnhom dawn. Bit-tradizzjoni daħlu ċertu drittijiet. Tinsiex li aħna qegħdin il-bniedem huwa storiku qed jgħix l-istorja. U allura anke l-għarfien tad-drittijiet huwa żvilupp li jimxi ma' żmien. Aħna sal-bieraħ ukoll konna ngħidu li l-iskjavitu huwa dritt. Huwa dritt li inti żżomm persuna skjava. Allura bl-istess raġuni mhux min qed jeżerċita dritt tal-mara li jkollha possess fuq it-tqala tagħha. Imma ħanejdlek, jiġifieri aħna qegħdin nitkellmu hawnhekk fejn li hemm persuna fil-ġewf li għandha d-drittijiet tagħha u hemm konflitt bejn id-dritt tal-om u id-dritt tat-tarbija tal-persuna fil-ġewf. Dan id-diskors li hemm fid-diskussjoni dwar l-abort, naqblu li l-bniedem għandu dritt fundamentali għal ħajja u li dan id-dritt irid jiġi rispettat. Allura għax din għadha tarbija, allura m'għandix vuċi, allura li hija dgħajfa minnu b'saħħtu jiddeċidi għalija. Ħalli għal-moment it-tarbija, inti allura komdu bid-drittijiet tal-persuni omosessuali kif ġew rikonoxxuti? Jiena komdu illi il-persuni omosessuali għalmenu ġew rikonoxxuti id-dritt illi ma jkunux iġġudikati. Għax aħna konna wis ngħaddu meta ngħid is-soċjetà niġġudikaw. Il-bniedem li huwa tant kompless, kif nista' niġġudikah jien? Tajjeb, jiena li nixtiequ li l-bniedem ikun miftuħ għal Alla. Dik iva, għax jien mhux nitkellem bħala soċjologu, jiena qed nitkellem bħala bniedem ta' fidej. Il-bniedem ikun miftuħ għal Alla. U quddiem Alla jara x'inhu il-proġett li Alla għandu għalih. Imma x'tajt fuq id-drittijiet tagħhom, drittijiet li jrabbu tfal pereżempju, x'inhi hija l-perċezzjoni tiegħek? Jiena ngħid li dawn il-koppji għandhom ċertu drittijiet li jridu jiġu mħarsa. Fosthom, pereżempju, id-dritt tal-fedeltà. Dan ftit nitkellmu minnu. Id-dritt tal-fedeltà. Ġifieri jekk hemm imħabba bejniethom li hija imħabba differenti minn tal-koppja eterosessuali, mhux veru huma livelli differenti, però huma esperjenzi ta' mħabba. Għandhom dritt li jiġu rispettati, għandhom dritt għal fedeltà, għandhom dritt għal dak kollu li jixirqilhom bħala koppja. Issa, ktejt li inti fuq il-kwistjoni tal-adozzjoni tal-ulied, jien hemmhekk sinċerament ma nippronunzjax ruħi għax jien irrid nisma' x'inhuma id-drittijiet ukoll mhux biss tal-ġenitur li jrid ikun ġenitur u jkollu l-ulied, imma x'inhuma d-drittijiet ta' min qiegħed jitrabba. U naħseb hawnhekk għadna ferja li għadha tiżviluppa. Fl-okkażjoni li semmejtlek qabel f'dar Giuseppe De Bono tkellimt ukoll fuq l-edukazzjoni sessuali u ma laqlaq xejn il-ħsibijiet tiegħek kontra tqassim xejn tal-kontraċettivi. Ma taħsibx li tqassim tal-kontraċettivi jgħin ukoll biex jitnaqsu l-aborti? Ħanejdlek.
jien naħseb illi qed nitkellmu fuq dimensjoni importanti ħafna tal-bniedem li hija s-sesswalità. Għalina li nemnu is-sesswalità hija lingwaġġ ta' Alla. Ġifieri koppja li tesprimi imħabbita b'dan il-lingwaġġ tas-sesswalità tkun qiegħda titqaddis. Daqshekk hija importanti s-sesswalità. Minkejja l-predikazzjoni kollha dwar l-astinenza. Basta is-sesswalità li tkun f'posta. Għaliex is-sesswalità x'inhi? Mhux lingwaġġ tal-imħabba. Issa jekk jiena mill-inqas nista' nitkellem fuq din il-materja, jien kieku nixtieq koppja miż-żewġa li titkellem fuq dan is-suġġett. Imma jekk jiena ngħidlek li nħobbok u fl-istess ħin inkun inħobb li nnifsi u nfittex il-gratifikazzjoni tiegħi. Jien ma nkunx qed nagħmel gidba, jien ma nkunx qed nuża lingwaġġ ħażin. Inti l-ewwel semmejt li x-xhieda ġurmentata li hija żbaljata għax m'intix tgħid il-verità. Imma anke f'dan il-kuntest ta' ħajja intima. Jekk m'hemmx imħabba sinċira, tajjeb f'kuntest ta' tnejn li jinħabbu, u allura f'kuntest ta' żwieġ ngħid jien għax irid ikun hemm commitment, jiena dal-ġranet. Iltqajt ma' koppja rejjes u għalluli nibżgħu nidħlu għaż-żwieġ. Nibża mill-impenn għal dejjem u nifhimhom jien dawn iż-żgħażagħ, speċjalment meta jaraw ċertu disfatti fil-ħajja matrimonjali. Tajjeb, imma dan huwa il-kuntest tal-ħajja intima tal-ħajja sesswali, ma naħsibx li jekk aħna impoġġu fuq id-desk it-tqassim liberu tal-kontraċettivi ħankunu qegħdin nedukaw għall-imħabba. Interessanti l-omelija li għamilt nhar il-ġimgħa tad-Doluri. Semmejt il-Rakel, il-mara ta' Ġakob, u li kienet tippreferi tmut milli tibqa' sterili mingħajr tfal. B'din l-istorja f'moħħok ma tħoss li l-Knisja qed tkun wisq riġida fil-pożizzjoni tagħha dwar l-IVF meta xjentifikament huwa ċar li r-rata ta' suċċess biex aktar nisa jkollhom it-tfal u jrabbu lil ulidhom kif jixtiequ skont il-maternità tagħhom jekk tippermetti jżed ifriżar ta' embrjuni li naħseb ħadd tkun diskussa fil-Parlament wara btajja tal-għajt, ġifieri kwistjoni topika ħafna din. Qed poġġi ħafna karni għal fuqok tan kif is-soltu jgħidu f'din id-domanda. Ġifieri jiena f'dik l-omelija meta semmejt lil Rakel li tibki u lil żewġa tgħidlu isma' tini tfal għax aħjar immut. Qed ukoll illi huwa dmejr tas-soċjetà li tgħin lil dawn li jixtiequ jkunu ommijiet biex jissodisfaw ix-xewqa materna tagħhom. Qed ta' dik. Però qed ukoll basta fil-parametri tal-prinċipji tal-etika u tal-morali. Għaliex aħna ma nistgħux ġveru illi the end justifies the means, illi l-iskop lan li rrid nilħaq jiġġustifika mbagħad il-mezzi kollha li jiena nuża. Issa insemmejtlu wkoll is-soluzzjoni li tagħti x-xjenza tal-IVF. Il-Knisja mhux b'mod kapriċċjuż tagħmlu dan. Hemm żewġ punti għalija huma importanti illi ikun hemm lat u nittejf ġifieri l-imħabba bejn il-mara u r-raġel, ġifieri li lat prokreattiv dawn ikunu flimkien, u allura dak huwa punt għaliex m'għandix issejr fil-laboratorju. Però l-iktar serja jien din tinkwetani illi tiġi rispettata il-ħajja. Li ma jkunx hemm ħela ta' ħajjiet. Jiena darba qed li l-IVF tista' tkun abortiva. U ma nafx kemm għalajt kritika, imma jekk ikun hemm l-eżerċizzju tal-IVF u ma jkunx hemm attenzjoni, responsabilità kif kemm il-bajt jiġi fekondat, jew dak li jiġi fekondat jintrema, dak mhumiex ħajjiet. Din mhux equation sempliċi li qed nagħmlu. Imbagħad oħra, inti tgħidli li jkun hemm l-embrjuni iffriżati. U x'jiġri jekk il-freezer imur jitħassar u jieqaf, dak mhumiex ħajjiet li jintremew.
U xieġri. Ma jimpurtax li kienet tmut bil-kedda ġifieri. Sorry? Ma jimpurtax li kienet tmut bil-kedda. Jiena xed ngħidlek. Nippruvaw nissodisfaw l-xewqat tal-bniedem, imma mhux akkosta kollox. Għax inkella taf xi fisser, inkella ħanwassal prinċipju biex ngħix jien noqtol lilek. Min ħajżomni? Mhux l-istess argument. Jew għaliex l-embryo li hemm ifriżat m'għandux min jiddefendih, ma jistax jiddefendi lilu nnifsu bħalma tagħmel int, allura dak m'għandux dritt li jiġi mħares. X'jiġri jekk l-om tmut. Jiġri hemm bajda fertilizzata, ifriżata u l-om tmut. Fimni għaw tista' tiġri wkoll fit-qala regolari. Le, imma żomm imma mhux komplikazzjonijiet tax-xjenza u. Imma altru għandek freezer u veru, u għandek il-ħajjiet ipparkjati. Ħalli x'in issib il-ġuf liberu inti timplanta. Tajjeb, u altru hemm il-proċess tan-natura. Jien naħseb nerġa' ngħidlek qed nitkellmu fuq suġġett. Ix-xjenza għandha l-parti tagħha wkoll. Einstein, mhux il-Knisja. Einstein, ix-xjenza mingħajr Alla tagħmel ħwejjeġ koroħ ħafna. Alla ħares noqogħdu biss fuq ix-xjenza. Fil-klobalija tkellimt ukoll fuq il-maternità sarrogata se jaħtilha fenomenu kapitalista u prostituzzjoni riproduttiva. X'taħseb? Ma tħoss li kont jiebes u forsi anke kattiv ma nisa bħal Rakel ma jistax ikollhom tfal ħlief b'dal metodu minħabba ċirkustanzi mediċi partikolari. Kont kattiv. Skużani, jekk jiena qed inkun aħra xi ma jekk jiena. Ma jekk jien weġġajt xi ħadd nitlob nagħmel apoloġija. Imma mhux għax qed il-verità. Aħna llum daqskemm nitkellmu fuq il-kummerċ tal-organi umani, tajjeb, u nagħmlu plejtu għaliex dan isir b'mod klandestin. Dan mhux hekk qegħdin nagħmlu. Imma jien qed ngħid ikun hemm ċirkustanzi mediċi straordinarji. Rien imma l-istraordinarju nippruvaw insolvuh anke b'mezzi straordinarji. Imma naħseb dan huwa prinċipju li ma jgħidux l-isqof, ma tgħidux il-Knisja, jgħidu kull min għandu ir-raġuni. Imma tippermetti inti raġunijiet straordinarji għax dik hija l-ixxu. Jien qed ngħid isma' jiena m'għandix tikriġuf biex il-mara tibqa' tmexxi il-professjoni tagħha. Naqbel miegħek. Imma jekk hemm ċirkustanza fejn din ma spiċċa bla ġuf, hemm raġuni medika, kellha kanser, kellha. Però nerġa' ngħidlek, jiena semmi kwotajtu bl-Ingliż, jiġifieri jekk l-iskop lan li trid nilħaq jien ħatejli li jiġġustifika kull mezz, anke mezz li huwa ħażin, allura għandna l-fejn ninkwetaw. Ma jien piġġejtlek sitwazzjoni partikolari. Jien m'għandix dritt għal kollox. Hemm ċertu limitazzjonijiet umani. Dak li huwa possibbli nippruvaw nagħmluh. Imbagħad hemm oħra. Jiena ngħidha wkoll f'dak dik l-omelija ngħid isma' din ix-xewqa għall-maternità u jiena dak id-diskors kien favur il-maternità. Għaliex ngħid ġala darba. Favur il-maternità. Ġala darba hija om għal dejjem u jsir xi sejr fil-ħajja u dak ħadd ma jista' jħassar dan is-sentiment matern fl-om, fil-mara. Imma ngħid jekk dak ix-xewqa għall-maternità hija tant qawwija, hemm mezzi oħra, hemm il-fostering, hemm l-adozzjoni, għaliex dawk qegħdin niskartawhom. Għax mhumiex sostituti sħaħ tal-maternità. Allora sostitutu li jiena nikri ġuf ta' mara oħra għal 9 xhur, noftom it-tarbija mill-lom naturali tagħha. Inti ġililt qajt ma' persuni li huma adottati li x'ħin isiru jafu li l-om u l-missier adottivi mhumiex l-om u l-missier naturali kif isiru dawn għax bil-fors iridu jsiru jafu minni l-om naturali tagħhom. Aħna rridu nżidu minn dawn. Monsiju ħajkolli nieqfu hemmhekk fuq din l-intervista fuq dal-punt ħanħolġu silta mill-intervista li jagħmel Adrian Spiteri mal-ħabib tiegħek l-isqof Alfred Xwieleb li bħalissa tospita fid-djoċesi tiegħek qabel jibda l-ħidma tiegħu fl-Asja. Naraw. Fil-Vatikan, l-Arċisqof Xwieleb ħadem il-qrib ma' Papa Giovanni Paolo II, mal-Papa Benedittu XVI u anke mal-Papa Franġisku.
Il-Papa Benedittu kien ħatru bħala wieħed mis-segretarji personali tiegħu. Ftakar li kellemni fuq Malta, fuq il-Ġermanja, xien għamilt sena bħala student il-Ġermanja. U għalli sa kulħadd, kull wieħed minnkom is-segretarji konna tnejn, ikollu r-rol tiegħu u nibdew minn nofs Settembru. U hekk għamilt. Imbagħad, ġifieri da qed naqbes kollox, fl-aħħar tal-pontifikat tiegħu, meta kien sejjaħ li ftit jiem qabel fil-stadi tiegħu biex jarafni li kien iddeċida li jabdika, kien irrepeta kemm il-darba imminti se tmur mal-Papa ġdid. Tant li f'qalbi qed imma jekk il-Papa ġdid ma jkunx iridni, imma insomma. Imma hekk fil-fatt kien u meta laħaq il-Papa ġdid, niftakar li kien kitiblu ittra biex jgħidlu lill-Papa Franġisku isma' lil Monsignor Genswein se nżommu miegħi. Imma Alfred huwa disponibbli, jiġifieri huwa liberu jekk inti għandek bżonnu. U fil-fatt il-Papa batalija kontadni miegħu ma' Papa Benedettu Castel Gandolfo. U nżilt niġri u bdejt il-ħidma ma' Papa Franġisku. Għamilli ċajta mill-ewwel, ġifieri u dan. Għax daħalni fis-salott tiegħu għax baqgħiex Santa Marta. U beda dil-littra fidu hekk jagħmlilek u għalli għandna problema ta' jiena nħassattu x'hekk għandi problema ġifieri għadna ħanibdew. U għalli għax hawn xi ħadd li tkellem ħażin ħafna dwarek, għalli ma nafx ħanamlu issa. Imma tittendejt li kienet littra li kitiblu Papa Benedettu biex jaċċettani u forsi żied xi ħaġa mill-kwalitajiet tiegħi u dan. Hekk imbagħad poġġejna bil-qiegħda u beda jgħidli issa nixtieqek li tgħinni f'din il-ħaġa. U beda jgħidli li mhux kapaċi kanta, insomma dal-affarijiet. U bdejna b'mod sempliċi, ġifieri dan Santa Marta ovvjament ma konniex organizzati, ma kien hemmx uffiċċju, ġifieri l-kmamar tas-sodda biddilnihom f'uffiċċji. Anzi, meta kont Castel Gandolfo għadni l-aħħar momenti ma' Papa Benedettu, kienu li ħaffef inżel għax dan il-Papa qed jiftaħ l-itriju. U fil-fatt kien veru il għaliex niftakar qed nistrieħ ftit wara nofsinhar. U mill-kamra tiegħi stajt nisma' li xi ħadd qed jiftaħ l-itri. U skantajt ftit jienet possibbli Swissguard qed jagħmel jiftaħ l-itri għax soltu jżommu daqsxejn ta' mhux daqsxejn jżommu ħafna il-rol tagħhom. Noħroġ u nsib li l-Papa Franġisku jiftaħ l-itri, insomma da. Ġifieri qed jenni jien is-segretarju tiegħu biex nagħmel ix-xogħol ta' segretarija. Imma tallimt ħafna minnhom, ġifieri anki ħafna umiltà. Il-Papa Franġisku neħħa ħafna minn dik l-istruttura tqila illi kienet imdawra madwar il-Papa. Fil-fatt jixtieq illi imur waħdu f'ċerti postijiet, pereżempju ħames ix-xirka, meta flaxija daħħal din it-tradizzjoni qabel il-Papa kien imur San Giovanni Laterano u jagħmel il-funzjoni tal-ħasil tar-riġlejn hemmhekk. Mentri dan mill-bidu, jiġifieri dan ġie elett 13 ta' Marzu ftit wara il-ġimgħa mqazza u mill-bidu iddeċieda li mmorru f'ħabs minorili u hemmhekk ħasel ir-riġlej u mort jiena biss ġifieri konna xi 3 jew 4 mingħajr dak l-apparat dak hu jixtieq li iħaffef ħafna. U naħseb li dan huwa vantaġġ kbir, vantaġġ kbir. Barra affarijiet sempliċi u gustusi niftakar li ftit jiem biss wara l-laħaq Papa kien il-ħadd. U kien għadu fil-kamra illi kellu bħala kardinal, illi insertat fuq l-istess livell, l-tieni solar. Għax imbagħad bidlulu poġġew f'kamra daqsxejn ikbar, insomma. Ħabbatlu jien fuq il-bib, konna jiena u id-direttur ta' Casa Santa Marta. U fetħinna, xi tridu? Tina ftit iż-żarbun, please. Iż-żarbun? X'se tagħmlu bih iż-żarbun? Għandna forsi ntuħ hekk daqsxejn polish u dan. Jiena iż-żarbun dejjem jiena naddaftu u mhux beħsibni illi nieqaf milli natfu jien il għaliex sirt Papa u fil-fatt ma tawniex iż-żarbun. Ġifieri episodji illi mill-ewwel tawni idea ta' sempliċità ta' dan il-Papa. U x'inhi r-rikkezza ta' din is-sempliċità?
illi jmur fil-qalba tal-Vanġelu, illi neħħi dak il-ħafna xejxi u dak il-ħafna affarijiet li jistgħu jkunu sekundarji, illi kultant jifxluna x'nieqfu fihom mingħajr ma mmorru fil-qalba. Jiġifieri dana jiena mill-ewwel ħassejt li dan huwa Papa imma qisu il-kappillan tad-dinja kollha, illi jixtieq jevanġelizza, jwassal il-Vanġelu u jqarribna leħ. Fil-fatt dak li qed jagħmel anki speċjalment din l-attenzjoni li hu għandu lejn dawk tal-periferija u jgħidilhom dawk li huma l-bogħod, dawk illi għal snin ħassewhom imwarba mill-Knisja. Forsi għax sabu bib magħluq jew inkella għax sabu illi l-atteġġament tagħna is-saċerdoti u l-isifijiet kien iktar legalista milli evanġeliku u jixtieq illi il-Vanġelu ikollu l-primat tiegħu. Naturalment il-liġijiet huma importanti imma fost l-oħrajn nibdew b'din, ġifieri dak li jsemmiu il-kampo di gwerra, insomma dan qal min qed jitlef ħajtu għax qiegħed fi gwerra, ma tistax toqgħod tgħidlu ma żomma ħalli nara l-pressjoni tiegħek kif li dan iġri, prova l-ewwel salvalu ħajtu. Mbagħad bil-mod il-mod tgħidu isma' biex inti tkun dixxiplu sewwa ta' Ġesu, hemm bżonn li tieħu ħsieb anki dawn l-aspetti ta' ma bil-mod il-mod, ġifieri. L-Arċisqof Xwiereb spjega kif dan l-ispirtu laqa l-offerta li għamillu Papa Franġisku u kif bħala nunzju apostoliku għal Korea u l-Mongolja huwa lest jaqdi lil daw kollha li jinsabu fil-periferija. Jiena nixtieq ukoll li nobdi lill-missier tiegħi il-missier ta' Ġesu u nwettaq dak illi jitlobni fil-missjoni ġdida tiegħi. U fuq il-passi tal-predeċessuri tiegħi n-nunzji l-oħrajn, nixtieq illi nkompli nibni pontijiet. Pontijiet għax l-ewwel missjoni dmir tan-nunzju hi illi jirrendi iktar b'saħħithom u effikaċi l-unjoni illi hemm bejn l-isfijiet tal-post u s-Santa Seta u l-Papa. Dik l-ewwel ħaġa. Imma mbagħad anki hemm diversi reliġjoni oħrajn. Illum bil-kultura, bil-mużika, bl-arti jirnexxilek illi tibni ħbiberiji u tibni pontijiet. Speċjalment ma dawk li huma il-bot minna, ħanejtu hekk, li anki li m'għandhomx relazzjonijiet diplomatiċi magħna. Hekk, pereżempju n-Nord Korea m'għandhomx sissa. Imma huma bnedmin bħalna b'qalb umana bħalna illi xint miss ċertu kordi idoqqu huma wkoll li lest li anki ju jgħidlek iva dil ħaġa sabiħa. Ħaġa li nixtieq ngħidu li jiena nunzju l-Korea u anki l-Mongolja. U għal-bidu ngħid il-verità isu traskurajta f'moħħi hekk dan għadni ma morx imma għax ħaġa komunità żgħira ħafna hemm of wieħed biss u dan. Imma ma tirrealizzajt propju peress li huma ftit dawk kattoliċi iktar u iktar nixtieq illi intihom l-attenzjoni. Propju l-bieraħ saċerdot naħseb Taljan missjonarju li qiegħed il-Mongolja bat li messaġġ fuq il-mobile u bat li ritratt tal-Knisja tiegħu. Illi hemm magħmula minn tinda hemm kanna hekk jirġar bid-duħan ħiereġ naħseb illi bil-ksieħ illi hemm iridu jqabdu dan. Jiena nixtieq illi jekk ittuni l-permess nuri x-xewqa tiegħi illi nixtieq li jkun hemm parroċċi illi jaċċettaw illi jagħmlu ġemellaġġ ma' xi parroċċa li hemm il-Mongolja. Ħalli nibda mill-aħħar spunt, għamillek proposta li ġemellaġġ mal-parroċċi, inti ħassegwija din l-inizjattiva jew? Tkellemt miegħu wara dik l-intervista u naħseb ħadd tkun fattibbli. Ma naħsibx li ħadd tkun diffiċli għal komunità nisranija f'Għawdex illi tgħin ukoll lil din il-missjoni għaliex għal grazzja t'Alla waħda mill-karatteristiċi sbieħ tad-Djoċesi ta' Għawdex l-imħabba lejn il-missjoni. Tajjeb li tkun dinamiku ma nfakrek l-inizjattiva li l-familja Uċin jadottaw refuġjati ma tantx kellha suċċess biex nkunu onesti wkoll. Vidi kull ma kien hemm 3 parroċċi illi wieġbu għal dik l-appell li għamilt.
Tajjeb, u hemm oħrajn li ma laqgħux il-familja imma issostnu lil dawn ir-refuġjati li joqogħdu fil-limiti tal-parroċċja tagħhom. Jiena xtaqt li kull parroċċja taċċetta. Deżappuntaġġi fil-bija. Minix kuntent. Tomatiku dejjem. Ħalli nisimgħu silt oħra mill-intervista li għamilna l-Isqof Xwiereb darba dwar l-esperjenza profonda meta il-Papa Benedittu f'Malta iltaqa' mal-vittmi tal-abbuż minn membri tal-kleru. Bħala wieħed mis-segretarji personali ta' Papa Benedittu 16, Monsinjur Alfred Xwiereb żar diversi pajjiżi ma' Papa Benedittu. Fost dawn iż-żjajjar kien hemm iżjara li l-Papa għamel f'Malta fl-2010. Monsinjur Alfred Xwiereb għal wieħed mill-aktar momenti li laqtuh kien meta Papa Benedittu iltaqa' mal-vittmi ta' abbuż sesswali. Spjegalna kif minkejja li kien għajjin ħafna, il-Papa xorta waħda tom l-attenzjoni kollha. Naħseb wieħed mill-momenti kbir kienet meta ltaqa' ma' dawn li ġew abbużati minn membri tal-kleru. Papa Benedittu kien għajjin mejjet litteralment. Il għaliex forsi ftit jafu bil-lejl peress li il-Papa huwa għandu ritmu tiegħu metodiku ħafna. Peress li tardjajna ftit ir-rabat imbagħad tilef l-irqat, tilef ma raqatx fil-ħodu xi mort ħabbatlu. Tlu irqat tajjeb, jiena niftakar kont mort fil-kamra tiegħu. Għalli marqat kważi xejn. Kif se nagħmlu? Tantu hekk li waqt il-breakfast diġà beda jonos u waqt il-quddiesa naħseb illi rawħ ukoll illi il-ċerimonier kellu itektek fuq id-drieħ tal-tron tiegħu biex iqajmu. U wara l-quddiesa kien daħal fil-Knisja ta' San Publiu u kien hemm kju sħiħ ta' nies li jixtiequ jisilmulu. Tantu hekk li rajna li kien twil ħafna u bewwi ġnieħ biex tgħidu hekk lejn il-nunzjatura għax kellu din il-laqgħa. Imma dam jitkellem magħhom kemm riedu huma. Jien attendejt li la ħaffef lawrihom li huwa jien u beda ipoġġi idejhom ġo idejh u jafasom u jitlobhom skuża fisem dak il-kleru illi ittradixxa il-missjoni tiegħu. Naħseb illi hemmhekk fejjaq ħafna mill-ferita illi kellhom dawn in-nies. Tant li jiena l-immaġini hekk li ġietni kienet qisu konna fiċ-ċenaklu fil-Pentekoste, meta l-apostli kienu mweġġajn il għaliex li mallem tagħhom kien maqtul u ttieħed minn fosthom illi flimkien ma' Marija kienu qegħdin jitolbu imbeżżajn u mweġġajn. U niżel fuqhom l-Ispirtu Santu illi tom enerġija kbira u bidlilhom ħajjithom. U nixtieq illi dawn iż-żgħażagħ li kienu hemmhekk jiftakru f'din l-esperjenza u ma jitkaxkrux minn xi kummenti illi xi ħadd jista' jfessirhom f'moħħhom biex ibedhom minn dan il-mument ta' grazzja illi huma kellhom ix-xort jgħixu ma' Papa Benedittu. Monsignor Greg, taħseb li l-Knisja f'Malta u għawda xaxin tiegħu wkoll fid-dioċesi tiegħek kellek xi esperjenzi tnatfet minn dawn il-każi li għamlu ħafna ħsar il-Knisja? Jien naħseb illi llum sirna iktar konxji ta' din ir-realtà. Sakemm il-bniedem huwa bniedem, jiena ngħid dejjem hemm il-possibilità li l-bniedem jiżbalja. Tkun min tkun, tajjeb, imma illum hemm iktar attenzjoni, tajjeb. Jiena il-fatt li l-Knisja f'pajjiżna fin-1999, ġifieri iktar minn 20 sena ilu, mhux veru, għamlet policy biex tindirizza dan l-abbuż kien diġà ħaġa
għall-ewwel darba f'pajjiżna u jien nixtieq illi dan id-diskors jitwessa u jiġi wkoll indirizzat f'realtajiet oħrajn għaliex l-abbuż tal-minuri huwa ġerħa kbira ħafna. Jiena ngħid l-abbuż kollu mhux tal-minuri biss. Imma fuq il-minuri iktar eżgon naqbel miegħek l-abbuż kollu, imma fuq il-minuri iħalli teba, iħalli marka xi drabi li ma tfiqqat tajjeb. Jien nista' ngħidlek dan illi propju fid-djoċesi jien għandi saċerdot illi mara għamel kors ta' 6 xhur li Gregorjana fuq dan is-suġġett fuq is-safeguarding u għamilna kors għal-obbligatorju għal-saċerdoti kollha, irrid inkompli nistendih għall-operaturi pastorali, għat-teachers fl-iskejjel tagħna, firri hemm moviment. Jiena nawgura illi dan il-fenomenu ikraħ dan id-dnub jiġi eliminat mhux biss mill-Knisja imma mis-soċjetà. X'inhu l-apprezzament tiegħek tal-kleru għawċi? Kultant inħassek li għandu wis comfort zone u forsi ma nafx kemm inti lest li tkun skiet fuq għadin ħalli għax biex mistoqsija skomda ħana jgħidu hekk. Ħana jgħidlek jidri mhux dak li jidher mhux bil-forsi jagħti stampa tar-realtà. Jifri aħna għall-grazzja tagħna għandna numru ta' saċerdoti elevat. Frijina nkun ma' fijiet oħra hemm parroċċi bi 30,000 u qegħdin b'saċerdot wieħed aħseb wara hija djoċesi. Però il-fatt li aħna għandna numru sabiħ ta' saċerdoti ifisser ħafna ma jfisser xejn. Għaliex l-età medja dejjem tiela, ġifieri l-età medja 67 l-età. Allura il-żar li hemm huma impenjati. U l-vokazzjonijiet qed jonqsu dejjem. Il-vokazzjonijiet qed jonqsu. Fi żmien jiġifieri 33 sena ilu konna jiena u Monsinjur Xwiereb konna flimkien. Konna 32 is-seminarju, illum għandna 12-13. Però proporzjonalment irrid ngħid grazzi lill-Alla wkoll, jiġifieri fid-djoċesi żgħira li jgħid u għandna dak in-numru ta' seminaristi. Imma jiena kieku m'għandejx il-kollaborazzjoni tas-saċerdoti u hemm ukoll ir-reliġjużi u l-lajċi naħseb ma nagħmilx kwart minn dak li qiegħda tagħmel il-Knisja f'Għawdex. Il-Papa Franġisku iddeskriva dak li għaddej fis-Sirja bħala laboratorju ta' krudeltà. Adrian Spiteri ġabar damma ta' ritratti li juru l-qerd tal-umanità hemmhekk. Ħalli naraw. شعور ما بتركك يوم كنت قال لك يا بابا. Darba dak il-pajjiż kien il-bennija tal-Kristjaniżmu l-art ta' San Pawl. F'diskors riċenti tiegħek ċanfart lis-soċjetà tagħna li baqgħet ċassa quddiem dal-massakru baqgħet aljinata tħejja l-ġimgħa kbira. Imma fil-verità x'nistgħu nagħmlu fis-sitwazzjoni daqshekk distanzi l-bogħod x'kontroll għandna f'dis-sitwazzjoni? Jien naħseb għandu jkollna sensibilità u ma nurux l-indifferenza li xi drabi nuru. Anke jekk irridu nkunu spiritualment f'postna, tajjeb, jiena f'dawn iċ-ċirkostanzi nista' nistaqsi fejn hu Alla. U x'hekk bdejna. Kelli mistoqsija biss minħabba l-ħin. Però r-risposta jagħtiji li wieħed ludi li kien f'kamp ta' konċentrament Auschwitz. Weisel għandu kidba jisimha La Notte u jgħid li ra
tifel żejr imdendel ma' forka. Jisu dawk it-tfal li wrejtni daw ritratti. U jgħid id-domanda li bdew isaqsu l-Lot l-Ebrej kienet ma' Alla fejnu, Alla fejnu. U dik id-domanda li nagħmel jien u naħseb tagħmel is-soċjetà. Però dan il-ludi jgħid smajt vuċi ġewwa qalbi tgħid Alla qiegħed imdendel fuq dik il-forka fil-persuna ta' dak it-tifel. U għalhekk jiena qed jekk aħna rridu ħanuża l-kelma naduraw il-kurċifies nhar il-ġimgħa l-kbira ninżlu għarkubtejna qudiemu. Jien ngħid quddiem immaġini xhieda bħal dejn. Aħna rridu ninżlu għarkubtejna fil-waqt li inqimu bimħabba l-bniedem sofferenti imma fl-istess ħin nagħmlu d-domanda għaliex din id-bati għax jien ma ngħidx fejn hu Alla imma fejn hu l-bniedem. Għax din il-keffrija, din il-moħqrija qed jikkawża il-bniedem. Monsinjur b'dak iħsieb ikollna nieqfu hawnhekk għax il-ħin skadjenna u naf li għandek appuntamenti oħrajn. Nirringrazzjak li kont magħna dan il-programm u nirringrazzjaw ukoll lill-Monsinjur Alfred Xwiereb għall-ħidma ġdida tiegħu u nawguralu fil-ħidma li se jibda minn hawn ftit tal-jiem oħra. Ħajru koll il-kollegi Mario Mikallef, Ruth Castillo u Adrian Spitieri u lit-tekniċi kollha tal-programm għall-impenn tagħhom bitħejja għal dan il-programm tal-lum. Nieħu l-okkażjoni wkoll biex fisimhom u fismi nixtieqilkom lejt it-tajjeb. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin sa dak it-tant saħħa u sliem.